Nar il-21 ta' Novembru tas-sena l-oħra, d-dinja tal-letteratura kienet fluttu wara l-mewt tal-professur Oliver Frigieri fl-età ta' 73 sena, kittieb u filosofu li twieled fis-27 ta' Marzu tal-1947 u kien mill-Florjana. L-edukazzjoni tiegħi marbuta mal-Florjana. Mill-Florjana, il-Florjana bad nittawal fuq id-dinja. Frigieri jibqa' magħruf bħala kittieb prolifiku u kritiku letterarju Malti magħruf madwar id-dinja u fl-1999 kien ingħata ġieħ Repubblika bħala rikonoxximent għal xogħlijietu. Il-kitba kienet parti intrinsika mill-ħajja tal-professur Frigieri u kien propju permezz ta' ittra li beda l-istorja ta' mħabba ma' martu Eileen kif kien spjega fl-aħħar intervista fuq televiżjoni li kien għamel propju fuq dan l-istazzjon Net Television. Kif kienet dik l-ewwel darba li għamilt kuntatt magħha? Minn din l-istorja ta' mħabba dwiltet bintom Sara. Matul is-snin diversi kotba Oliver Frigieri jinqalbu għal ħafna lingwi oħra fosthom l-Ingliż, Italjan, l-Sloven, is-Serbo-Kroat, il-Grek, ir-Rumen, l-Arbi, il-Bengali, l-Urdu u Russu. Fost il-kodba l-aktar magħrufa tal-professur Frigieri fil-Parlament ma jikbrux fjuri u t-tfal jiġu bil-vapuri li anke ħadem fis-serje popolari televiżiva li xandret fuq Net Television. Oliver Frigieri kien strumentali wkoll għat-twaqqif tal-gazzetti Nazzjon u Il-Mument, kien kontributur tal-ġurnali mill-ewwel ħarġa tagħhom fl-ewwel ta' Lulju tal-1970 u baqa' jikkontribwixxi għal kważi 50 sena. Apparti kittieb u poeta, Frigieri kien ukoll għallim tal-Malti u tal-filosofija u kif ukoll lettur fl-Università ta' Malta u laħaq professur fl-1990 wara mewtu l-lokalità tal-Florjana permezz ta' mozzjoni mill-Kunsillera tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali issemmiet l-ewwel triq f'Malta u l-Oliver Frigieri fil-Florjana. Għat-taqdiet tal-Malti wkoll tallaw attivitajiet biex ifakru l-Oliver Frigieri, ikona tal-lingwa u ġgant letterarju li bl-umiltà tiegħu anki wara mewtu għadu jerbaħ il-qlub.